dak li twetta issa sa nibdew nagħmlu ħafna riżoluzzjonijiet. U r-riżoluzzjonijiet nippruvaw li noħolmu għalihom, nippruvaw li għalmenu natwawhom. Kif aħna Mateus? Jiena tajjeb ħafna. Nsellim lek jiena wkoll, grazzi tal-li qiegħed magħna. Grazzi dejjem lilek. U tajba ħafna il-miliet huwa sabiħ. Hija festa sabiħa. Xi ftit iżjed nieklu. Imma bħalissa kollox permessu. Tiftaħ għajnejk, jien naħseb il-miliet vera sabiħ. Edni ġejta miegħek imma jiena ir-regola tiegħi dik bħalissa kollox. Bħalissa jgħaddi kollox. Issa, naħseb il-miliet li sbaħ waħda minnu Anġela hija li tagħti u tirċievi. Naħseb għalhekk huwa daqshekk żmien sabiħ. Verament. U minn hawnhekk nixtieq il-messaġġ kemm hu sabiħ illi aħna nagħtu. Però kemm hu sabiħ ukoll illi lil min nagħtu kif sa naqbad ngħidlek ma jgħidilniex leħi x'qed iġġib ħudu lura. Kultant per kirjanza jgħidulek ma kellekx tridu. Dik rajt, imma qisu f'dak il-mod isu xorta aċċettawh. Emmi, x'qatt toqgħod taqla ħudu lura. Meta xi ħadd jixtieq jagħtik anke għalih stess. Jiġifieri di rari nsemmuha, però di vera importanti illi min jagħtik vera u riħla ħad goswa. Ejdu grazzi u daqshekk. Anki jekk tkun xi ħaġa li forsi tgħid imma jien se nagħmel bih dal-oġġett. Eżatt. Mhux essaċċek ta' ġieli. Però jiena taf x'nemmen Matteus, meta inti tirċievi xi ħaġa u tkun ġejja minn qalb. Ekku. Il-persuna li tagħtihulek għax inkella fil-verità ma tik xejn. Titapprezza anki is-sinifikat ta' dak ir-rigal. U jiena naqla rigal ikun xikun anki jekk ma jkunx rigal għad-data tal jien ma nagħtihx lura. U ġieli din ma nagħtihx il-ħaddieħor. Illa għaliex jiena nemmen li jekk ħanħares lejn dak l-oġġett anki jekk qiegħed ximkien, anki ħajfakkarni f'dik il-persuna f'dak il-moment. Ekku, prosit. U normalment isu l-aktar li ssir Anġela meta jkunu rigali ikbar, tipo ara li ieħor x'qed jivvinta, għandek tant pejjeż, ħudu lura. Dak li jkun minn tak literalment għax anke għalih stess irid iħossu illi tak xi ħaġa sinifikanti. Verament. Ġifieri dik number one. Issa, inti llum bdejt bit-triq illi kollha nibdew nagħmlu pjanijiet naqbdu triq biex naslu x'imkien. Il-famużi riżoluzzjonijiet. Jiena llum fil-fatt Anġela qbad triq boħra. Tajjeb qabel ma ġejt hawnhekk. U ħansemmiha xi huwa case in point. Illi jiena kelli pjani li niġi hawnhekk, però qbad triq boħra u spiċċajt x'imkien ieħor. U normalment, anke jekk ngħidu isma' jiena ħanagħmel pjan ta' exercise, ħanagħmel pjan ta' ikel, jista' jkun illi tlaqt minn post tajjeb, però along the way intlift, mort triq boħra. Jekk dawn il-fatturi. Ngħidu metafora li tiġrilna ħafna fil-ħajja. Jiġifieri aħna dejjem ikollna xi ħaġa ppjanata, niltaqgħu ma' xi ħaġa oħra, tiżvijana xi ftit, jiġifieri daw jiġru dawn l-affarijiet. Inkella ma nkunux qed ngħixu fid-dinja. Preċiż. U fil-fatt, jekk aħna robots imbagħad. Mhux hekk isna kollox statiku. Jekk aħna tlaqna mill-punti li tajt isma' jiena ħaniħolajnuna fuq l-ikel, ħaniħolajnuna fuq l-exercise, tajjeb, però moħħna dak li jgħidulu l-mindset ma telaqx magħna, Anġela, aktar x'ħan nispiċċaw post ieħor. Mela isnina qiegħed karozza. Kuna daqas bdejt fil-verità tispiċċa f'post ieħor. Isi qiegħed karozza mal-GPS bil-ħsara, ħadni x'imkien ieħor. Allura x'irridu nagħmlu qabel xejn, qabel kollox. Illi aħna nemmnu illi nistgħu naslu. Kemmi tajba. Hemm min jibda xi ħaġa jgħid imma ħanibda ta' però jiena ma naħsibx li nasal. Jiena qisu dinatura l-għadma ħoxna. Jiena qisu ma nista' nirqaqqat. Il-mindset illi ħatfalli qabel ma bdejt. Mela dik number one, l-ewwel riżoluzzjoni li ħanamlu illi temmen li inti kapaċi. U jiena nemmen li kulħadd huwa kapaċi ta' fil-verità. Ara, daħat ma jista' jiġi bħal ħadd. Jien ma nistax ngħid isma' mara ta' ċertu kobor ħadd tiġi bħal Victoria Beckham, nixfa, aringa. U Victoria Beckham li hija nixfa. U fil-verità nappella t-telespettaturi tagħna tippruvawx isiru bħal Victoria Beckham għax mhijiex sabiħa, is-sabiħ li jkollok dik id-daqsxejn li tkun int. Fil-verità. Fil-fatt jiena ħobb inqabbal dejjem il-Beyoncé u l-Victoria Beckham. Anke jekk Beyoncé tixtieq tiġi bħal Victoria Beckham li ma naħsibx, ma tistax. Għax l-istruttura hija totalment differenti. Issa Victoria Beckham jekk tajtina ħantella l-muscles, it-toning ta' Beyoncé ukoll ma tistax. Għax huma żewġ minn nies differenti. Però fin-natura tagħhom it-tnejn għandhom is-sabiħ u forsi inqas sabiħ tagħhom. Kif qed tajta inti? Mhux li tkun irqiqa ħafna. Jiena bħalek naħsibha. Imma anke health-wise, jiġifieri nibżgħu għal saħħitna, eżis telespettaturi tagħna, importanti li verament noqogħdu attenti. Hemm ċertu range qisu hemm żona ta' safety illi tajb li tkun fiha anke bħala peace. Mela dik number one. Number two hija il-biża'. Issa l-biża' kulħadd għandu, hija normali ħafna. Issa però għandna żewġ tażliet.
Normalment ma nafx tiġrilek xukoll, Angela, xinġili ġratli, illi meta nkun qed nibża isu nkun fuq id-defensiv. Isu ħan proteġi li għandi, ħanar li ma nitlifx li għandi. Jekk aħna l-attitudni tagħna tmur fuq l-attakk, jiġifieri tajt isma', jien orrajt forsi bħalissa qiegħda xettika fuq xi ħaġa, però ħan nifoka fuq li nagħmel xi ħaġa oħra, nakkwista xi ħaġa oħra. Għax meta moħħna jmur fuq l-attakk, normalment, tipikament, inħossuna li dik iċ-ċertu enerġija li forsi kienet negattiva, dawarniha f'pożittiv. Għax għedu kifini, meta qed nibża li ħajġi xi ħaġa, jew qed nibża li ħanitlef xi ħaġa, inti ma tiffunzjonax sew. Vera. Imma jekk inti tajt jien, naf ħanġib eżempju konkreta. Jiena qed nibża li pereżempju tfal jiġrilhom xi ħaġa. Tajjeb, mela li tibża hija normali għax bħala ġenitur inti keri. Ukoll, brava. Imma jekk minn flok ngħid isma' jiena ħanaqbad dak it-telefon. Ħalli jekk it-tifla tiegħi donna mhux qed tagħti każ ta' saħħitha, jiena ħanagħmel appuntament ma' tabib, ma' speċjalist ma' xi ħaġa, mela jiena flok ma komplejt nibża ħadd azzjoni mort fuq l-attakk. Dak li rridu nagħmlu, mela riżoluzzjoni numru 2, il-biża indawruha f'azzjoni. Dik importanti ferm. Riżoluzzjoni number 3, ma tippretendix illi l-mirakli jsiru ċumbum. Tajjeb, da bħal meta inti ssir tħobb il xi ħadd. M'hemmx ġurnata u ħin li tgħid ara qed inħobb lil ex regola. L-exercise huwa l-istess. M'hemmx ġurnata u ħin li tgħid ara wara 3 ijiem. Inħares fil-mera u nara bidla totali. Le. Xi ħaġa oħra la darba ħanidħlu fiha fadlilna ftit tal-ħin, ħafna nies la darba jidħlu għaliha u jidħlu bis-serjetà jippretendu li jsiru l-mirakli minnhom għal mhux hekk, di bħal relazzjoni tibnija. Bħal m'għandek it-tfal, inti tibgħathom l-iskola sena wara sena. Il-proċess ta' ġismek illi jġib il-figura li tixtieq għandu żmien ukoll. Però, thankfully, kif jgħidu bl-Ingliż Angela, hemm ċertu affarijiet li bl-exercise ħadħosshom u tibbenefika minnhom ċumbum. Bħal xiex, ħatorqod aħjar. Ħatkun iktar enerġetika. Anka ċertu ħsibijiet, ġiet kellna fuq il-barmil jiena u inti, qed imbattal dawk il-ħsibijiet qed niżvoga. Jekk kont maqbuda fi problema, jibda anka waqt l-exercise stess. Tibda ssib is-soluzzjoni. Ġejni l-idejat, għax huwa terapija. Ma dawk ħadħosshom ċumbum mal-ewwel jumej, mill-ewwel, tajjeb, però mbagħad bidliet fiżiċi bħal ngħidu aħna il-waist, il-hips, it-tami, il-ties, tajjeb biex insammuhom bl-Ingliż, dawk jieħdu daqsxejn iktar żmien biex jinbidlu. Mela, riżoluzzjoni oħra hija il-paċenzja. Importanti ħafna illi nkunu paċenzjużi ma' nafusna. Riżoluzzjoni oħra kruċjali. Kemm importanti illi ma nkunux supervi. Importanti li ngħidu isma' kif it-tfal għandhom bżonn it-teacher biex tallimhom l-iskola, jien għandi bżonn nieħu pari minn professjonist, eċetera, eċetera. Jiena jekk irrid qed nara x-xeffaċċa tiegħi ikla galor. Qed jagħmlilna ħelu tajjeb, qed jagħmlilna l-Christmas log. M'għandix dubju. Jekk irrid ikel galor mhux ħansajjar jien. Għax Mattejus tant għandu ġen f'moħħu, tant m'għandux kwiet, illi forsi waqt li mar jibaċċi jgħimejn ħarqlu kollox. Pero, all right, pero ħanejdlek xi ħaġa oħra. Meta persuna, anki jekk ma tkunx taf issajjar, tkun għaddejja bil-ħajja u bil-ġen tagħha ta' kuljum u jkollha btit tagħmel xi ħaġa, taf li hija qed ikol san ħadd tħoss aħjar, kapaċi tagħmel xi ħaġa. Qed tifhimni ġifieri in-nies nafu li jekk verament iridu se jaslu se jagħmlu. U fortunatament ngħid Angela, meta jidħol ikel healthy, inqas ma fih proċessar, ġifieri inqas ma żidlu affarijiet iktar aħjar. Mela pereżempju l-frott għalfejn huwa vera healthy, għax magħmul minn ingredient wieħed. Imma fil-verità kemm suppost nieħdu frott aħna xew min jgħidlek ikun fih ħafna zokkor. Ara, iktar ma inti fiżikament attiva, iktar għandek bżonn carbohydrates. Issa dawk il-carbohydrates idealment jiġu minn frott, minn bad soluzzjonijiet oħra bħal patata, f'ammont kontrollat, eċċetera. Mela iktar ma tiċċaqlaq, iktar ġismek jaffordja. Però sfortunatament, anke dan iż-żmien tas-sena Angela, noqogħdu ħafna iktar bil-qiegħda u nieklu ħafna iktar. Mhux tab xejn li ħafna nies itellgħu bejn 3 u 7 kilos. Mhux biex imbeżza, ma biex dak li jkun jażel. Isma' jkien mort ikla m'għandix għalfejn kaxkar kollox. Imma allura ejja ngħidu mort u abbużajt. U llum kważi biex ngħidu hekk jekk mhux kuljum darbtej 3 fil-ġimgħa qed ikollna okkażjonijiet. X'għandna nagħmlu? Brava. Mela tiftakar illi inti bniedma, illi inti ħataqa' tiżbalja forsi apposta jew le. U ejja ngħidu imma tkun preparata li se tmur u ħadd tażel li kellu tikol, imma ħadd ikol. Ma ħadd ikol, kemm tajba. Però jekk aħna morna bil-ġuħ, ħara taqbilx miegħi Angela, normalment kull ma bdejt nara quddiem l-ewwel ma beda jiġi kiltu. Mela jekk inti tkun preparata mentalment tajt isma' jiena diġà kilt xi ħaġa ħafifa mqar mid-dar, ħalli meta mort hemm għażilt mhux tant għandi ġuħ il-lissa ħieħ niekolu, kull ma niekol jekk hemm bżonn. Hemmhekk fejn qaraw il-problemi, ħluq ta' stonku marqax tajjeb. U żmien il-miniti ħasra jispiċċa żmien ta'
dwejjaq fl-istokku. Pero fil-verità, għaliex dak kull persuni għajed differenti u tgħidlek jien qed nistenna li għaddu l-festi u mbagħad f'jannar li bda nagħmel xi ħaġa. X'għandu jagħmel persuna anki wara li issa jekk Alla jrid jgħaddu dawn il-festi biex jipprepara lilu nnifsu minn issa. Illi f'jannar bir-riżoluzzjonijiet kollha li nagħmlu nibdew fil-verità. Tajjeb ħafna, mela number one jiftakar li mhijiex l-aħħar tad-dinja Angela, f'liema sens. Illi da mhux għax issa ħanbda noqgħod attenta ifisser ħanoqgħod niekol il-ħass u t-tadam, għax dik hija xi ħaġa ħażina ħafna. U tamilha ta' mhux ma tagħmilix, imma tant iddejqek li mbagħad tpatti għal dak kollu li tkun. U normalment għax tiġilek, isu f'moħħok tajt jiena qisni sejra l-mewt jiena, isna l-qatla, mela ma nagħmel xejn. U tispiċċa jiena nemmen li l-ikel huwa aħna għandna 7 wonders of the world, jiena ngħidlek l-ikel huwa the 8 wonder of the world. Imma fil-verità jekk noqogħdu attenti u naddattaw, jiġifieri ukoll tuħu gost tieklu l-ikel, imma jekk imbagħad idejqek u tkun qisek sejra l-qatla meta tkun sejjer tiekol. Ġifieri ejja ma nagħmlux expectations illi meta jiena nibda noqgħod attenta, ħanoqgħod literalment isni jasfur nieħu ftit skalora l-emmulaw. Fil-verità x'irridu nagħmlu. Illi ngħid isma' jiena pereżempju mit-2 ta' Jannar ħanivvinta hekk għax isu kulħadd jibda jmira 2 ta' Jannar, ħanibda bl-ewwel pass. Dawk l-affarijiet li għandi kollha sokkor, jew tajthom karità, tajjeb, jew tajthom il xi ħadd ieħor, jew eliminajthom. Meta verament kunti tibda. Sokkor huwa l-akbar għadu. Mela jekk nibdew minn hemmhekk mit-2 ta' Jannar, jekk tirjajna l-kabords diġà minna passaġġ ġgant il-qudiem Angela. Minn hemm, mela jien nibdew minn hemm, jiena ħaniltaqgħu ma' Matteos fis-sena ġdida. Jiġifieri ħankunu nibqgħu jiena Matteos se jkun il-kuxjenza tiegħi. Bħalissa all right, għaddejja u galor. Imma importanti li fil-verità nibdew nagħmlu xi ħaġa għal saħħitna jekk mhux għal xejn. Matteos mill-qalb nawguralek. Grazzi ħafna lilkom il-festi tajba. Il-milit ħieni li l-kull il-familja sabiħa tiegħek, l-tfajla, l-kunjati, ħafna affarijiet. Nerġgħu niltaqgħu jekk Niltaqgħu, grazzi. Grazzi lilek tal-ħin li tqattaqt il-programm tagħna. Ħamur fil-kċina illa li xi wara li kont qed nitkellmu dwar kemm importanti li nqogħdu attenti fil-kċina għandna l-ħelu għaddej u għandna l-Christmas log illi qed jippreparalna ix-xef tagħna fil-verità inti konxu ħafna ta' dan kollu li kien qed jgħidilna Matteos għax ir-Renato nafu sew nafu personalment huwa qed isir ta' veru għax bravo ħafna, però fil-verità timmodera ħafna inti. Anki fl-ikel. Naqqas ħafna.